Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Xriħat fuq hawn, kif sa taqsam li qalbi din ir-riħa. Xit fuq, ikolli ngħid li baba qed isajjar xi ħaġa tajba. Kemm nieħu gosti fi żmien il-milied, kemm ikollna x'induqu. F'Malta nagħmlu ħafna ta' affarijiet tajbin għal żmien il-milied bħal ngħidu aħna il-qaq tal-għasel jew l-imbuljuta tal-qastan. Il-qaq tal-għasel tafu li ma huma tfal. Dawna ikunu ċriki tondi magħmulin blaġina u ġewwa ikunu taħlita hekk tal-għasel ħelwa u tajba. U tafu x'inhi l-imbuljuta tfal intom? L-imbuljuta nagħmluha mill-qastan. Kokkodina, xxur tal-larinċ, mandolin, sokkor, kannella u msima tal-qronfol. Il-laħwa kemm fiha ingredienti hux, imma ħanejdlek. Meta tħalla daw l-ingredienti flimkien jagħmlu toma tajba immens. Immaġina mbagħad fi ġurnata kisħa minn tax-xitwa għadek tasal minn barra tidħol id-dar u ssib xi tazza mbuljuta sħuna tistennik. Kemm inħobbhom l-ikel u l-lewit tal-milied bħal xi kejk tal-milied, jew xi torta tal-lews u l-Christmas log tħobbuha intom tfal dik tkun qisha forma ta' zokk, jew xi landa ċikkulatini jew galettini tal-milied. Ġu qed qabduni tafux. U tafu xiex tfal. Kull pajjiż għandu l-ikel tradizzjonali tiegħu għal żmien il-milied. Baba qed tgħid lil Zizi li madwar id-dinja kulħadd isajjar ikel differenti għal żmien il-milied u kull pajjiż għandu l-ikel tradizzjonali tiegħu. Il-laħwa x'kurżita qabdita issa lil Zizi. Zizi tixtieq iddur ftit pajjiżi u tara x'ikel differenti jieklu n-nies fi żmien il-milied. U hekk ser tagħmel? Mhux se mmorru l-bogħod minn Malta? Qed tarfuha din il-mappa tal-pajjiż? Dan il-pajjiż jismu l-Italja. I-tal-ja. U din il-bandiera tal-Italja. Ħadra, bajda u ħamra. It-Taljani tafu x'jħobbu jieklu ħafna fi żmien il-milied? Dan ara ngħidulu panettone. Pan, net, to, ne. U anka Malta nsibu nixtru minnu? Kemmu tajjeb. Fejn se toħodna issa Zizi? Ara tarfux din il-bandiera? Blu, bajda u ħamra. L-isem tal-post jibda bl-ittra F. Franza! Fi Franza, fi żmien il-milied jħobbu jieklu dan it-tip ta' ħelu. Qisu bħal kejk ta' ċikkulata f'forma ta' zokk. Min jaf x'tama għandu? Ħudna pajjiż ieħor Zizi. Ara fejn wasalna? Dan huwa r-Renju Unit. Bl-Ingliż ngħidulu United Kingdom. Ir-Renju Unit magħmul mill-Ingilterra, l-Iskozja, Wales u l-Irlanda ta' fuq. Kemm sabiħa l-bandiera hux? Fiha l-aħmar, l-abjad u l-blu wkoll. U hawnhekk tafu xi jħobbu jieklu fi żmien il-milied? Il-Christmas pudding. Qisha bħal kejk mimli frott u żbib. Il-laħwa xi vjaġġ sabiħ ħaditna Zizi? U kemm hawn ikel differenti ta' żmien il-milied? Imboljuta. L-Italja. Franza. Renju Unit.
Il-miliet madwar id-dinja. Kemm hawn pajjiżi u kemm hawn ikel tradizzjonali tajjeb tal-miliet. U taf xiexux, ħafna minnhom tistgħu tagħmluhom intom ukoll fil-preżenza ta' adult. U hekk tkunu qegħdin tgħinu fil-ċina wkoll. Kemm hu sabiħ li nagħmlu l-affarijiet flimkien. Ara, issa, ħanamlu biċċa xogħol tfal. Ħanara kemm għandkom memorja tajba. Ħanurikom xi ħaġa tal-ikel daqsxejn imċajpra sa tkun. U nara jekk jirnexxilkomx taqtaw x'inhi. Lesti tfal? Ħanara. Ħanara intom x'tarfuha. Din hija xi ħaġa tal-ikel tradizzjonali Maltija. Aħna l-Maltin inħobbuha ħafna din. Forma ta' ċirku. Proset! Aqa tal-ħasel! Issa, araw ftit dan il-kejk tfal. Kemm jidher tajjeb? Bil-krema u bil-frawli. Dan huwa kejk tal-miliet popolari ħafna fil-Ġappun. Intom, tafu fejn qiegħed il-Ġappun? Ara, ħalli nurikom ftit. Din il-mappa tad-dinja. Malta qiegħda hawn u l-Ġappun qiegħed hawn. Kemm qiegħed il-bogħod u x'tfal. U ara, l-Italja qiegħda hawn. Hemmhekk iħobbu ħafna l-panettone. Franza qiegħda hawn. Hemmhekk iħobbu ħafna dak il-kejk qisu zokk. U r-Renju Unit qiegħed hawn. Hemmhekk tgħix kemm iħobbu jieklu il-Christmas pudding. U Malta qiegħda hawn. U jien qiegħed hawn. U issa ħanħallikom ħammu nieħu daqsxejn imbuljuta sħuna. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.